Il-fatt li ma tteħdiġ deċiżjoni dwar jekk il-kariga li kellu Pier Portelli hux se tintela jew le, tefa' f'inċertezza lil bosta ħaddiema ta' Net Television. Kien One News li żvela kif hemm dubji kbar dwar jekk jinħatarx kap eżekuttiv ġdid għal Media Link, b'diversi fatturi jistgħu jieħdu d-deċiżjoni naħa jew oħra. Anke jekk Portelli ma kinux xi kuntenti, numru ta' ħaddiema huma imħasba dwar il-mod kif il-kap Adrian Delija tefa' fl-aħħar nett tal-aġenda tiegħu is-sitwazzjoni fil-midja tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar sħariġ tal-Awtorità tax-Xandir, il-midja tal-Partit Nazzjonalista marret lura u issa qed tirriskja wkoll li titlef numru ta' ħaddiema, speċjalment minn fost dawk li jaħdmu minn wara l-kwinti u għandhom ħiliet tekniċi. Mhux sigriet li ħafna qed iħufu għal opportunitajiet tax-xogħol oħra. Iżda dan ma tantx jidher li qed jinkwieta lil kap jew lis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley u din ilha aktar ħaġa li qed tifrustrom. Ta' spiss ifakru kif ħafna minnhom għamlu perjodu mingħajr ma jirċievu salarju minħabba d-dejn tal-Midja Nazzjonalista u f'każi oħra ma tħallsux tal-overtime. Jirriżulta li Chief Operations Officer ta' Net Television Carl Guder għaddej b'tentattiv id-disprat biex jikkonvinċi lil ħaddiema li kollox se jkun sew. Iżda dawn ma tantx qed jemmnuh għax jafu li Delija lanqas hu ma jaf fejn qiegħed. Aħseb u wara kemm jista' jserħilhom rashom. Is-sitwazzjoni mistennija tkompli tiżviluppa fil-jiem li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.